Fil-pjazza ta' Żurriq illum it-tella Żurriq Fest, attività għall-familja kollha b'divertiment ma' artisti lokali. Waqt iż-Żurriq Fest wieħed seta' jara bankarelli fosthom bnies jaħdmu xogħlijiet tradizzjonali bl-idejn, bħal xogħlijiet artiġjanali u anke dak tat-tafal, kif ukoll oħrajn edukattivi anke tal-pjanti. One News kellem ma' wieħed mill-artisti li ħasem waqt din l-attività fejn sostna li bħala artist attivitajiet kulturali bħal Żurriq Fest ituh aktar opportunitajiet għal karriera tiegħu. Meta tkun artist, l-ikbar sodisfazzjon jagħtuhulek in-nies. U mhux il-likes fuq Facebook, meta jkollok kuntatt dirett man-nies li sbaħ ħaġa li tista' tieħu bħala artist. Tkellimna wkoll ma' Sindku Rita Grima fejn innotat li b'din l-attività bosta Żurriqin qed juru t-talenti tagħhom permezz ta' xogħlijiet li qed jiġu eżebiti. Din hija showcase ta' Żurriq, għandna minn kollox hawnhekk l-artisti jistgħu jagħmlu jiġu juru x'għandna u x'jafu jagħmlu. Fil-fatt għandna soċjetajiet qegħdin jagħmlu xi jsir wara l-kwinti fil-festi, għandna ħafna pitturi, Ġew Farrugia għamel xwieni, hawn kantanti hawn xi ħaġa minn kollox. ħafna minnhom huma miżriera stess.